Hello. Hello. امشي فوق اللينيا بليز. Hello. Perché ġo biex titolbu għalija biex jitħol li naqra paċi f'qalbi għax nħossni nkwitata ħafna. U titolbu kieġbok għal-ibni biex ikompli il-programm li miexi fih. Tajjeb, nitolbu issa Sinjura. Ekkem il-paċi fil-qalb anka Sinjura tqablek ċempla tal-istess ħaġa. Importanti nifmu hekk dak li tlabna diġà li l-paċi l-mulejja tijinna frott tal-aqda tagħna miegħu. Frott li nkunu maqudin totalment fir-rida tagħna ma' rida tiegħu. Ftakru li l-ek il-paċi mhix sempliċement xi emozzjoni li aħna nħossu, però hija stat profond fir-ruħ tagħna u li joħroġ mill-intimità tagħna malla. Sodarina d-dejja minn ħafna kwieta, dejjem minn ħafna affarijiet kbar u nħossni ħafna mdejqa fija. Għalhekk jew nitolbu f'dal-ħin anke Sinjurek fejn inti tista' ċċedi dan kollu f'idejn Ġesu f'dan il-mument. Għalhekk nitolbuk mulej sabiex inti tieħu s-sitwazzjoni kollha ta' din oħti mulej tagħha u tal-familja kollha. Ibgħat mulej l-ispirtu qaddis tiegħek mulej fil-familja kollha kemm hija. U nitolbuk dan permezz ta' Omna Marija li hija s-Sultana tal-Paċi. Marija wellet inti l-Ġesu b'mod ġdid f'til-familja. U nitolbok sabiex kull membra ta' il-familja mulej jiskopri l-witt sabiħ tiegħek u jingħaqad ma' rida tiegħek fil-ħajja tagħhom għall-glorja tiegħek mulej. Il-paċi miegħek għod. Il-mulej birka, kun imbirka. Hello. Radio Marija, please. Iva. Ek joġbu biex titolbu għalija kemm jimmuġu ek joġobkom edha waħda mara antjana għandi 80 sena. Tajjeb, Sinjura, ħanamlu ħaġa sabiħa mela flimkien inti ma. Ringrazzjak għali. Nixtieqek li f'dal-ħin waqt li aħna nitolbu, inti titlob għal tant nies li huma waħedhom huma anzjani bħalek. Ringrazzjak. Għaliex tkun sabiħa li aħna hekk inħallu d-batija tagħna mhux talaqna fuq nfusna imma tiftaħna għal bżonnijiet tal-oħrajn u għal mod nisrani kif ngħixu d-batija tagħna. Għalhekk mulej nitolbuk sabiex ġbierek il-dilmara mulej sabiex inti tkun is-sors tal-qawwa tagħha, tkun lajn tal-ferħ tagħha fil-ħajja tagħha. Iftaħha mulej Ġesu anke fl-età tagħha l-bżonnijiet ta' ħaddieħor ma speċjali fit-talb tagħha mulej Ġesu. U bierek il daw kollha mulej li jgħixu waħedhom u li jħossuhom waħedhom mulej. Kun inti l-faraġġ tagħhom u provdi persuni għanqallinna mulej Ġesu aħna li ngħidu li aħna nsara il-nfittxu il-minu waħdu il-minu batut ħalli nfasslu mulej l-aħbar tiegħek u l-imħabba tiegħek. Amen. Il-paċi miegħek. Il-paċi miegħek, benedizzjoni. Kun imbirka. Bye. Hello. Nsalmulek. Hello. Tagħmel l-intervent tiegħek. Brother Hayden. Jiena Sinjura. Jiena Miriam, Brother Hayden, mawna. Il-paċi miegħek Miriam. Il-paċi miegħek magħkom ukoll. Ħanajdlek jiena illum għandi waħda mill-ġranet li qed jafas fuq is-salib. Però edha nisma' dawn in-nies u nixtieq li jiena l-esperjenza tiegħi ngħidilhom li meta nkunu qegħdin imbagħtu rridu niftħu jdejna għar-rida tal-Alla. Irridu nagħmlu dejjem ir-rida tagħna nintelqu f'idejn il-mulej meta nkunu mniktin u tgħaddi minn fuqna ċerta dbatija għax aħna s-salib ma nistgħux ngħixu mingħajru. Is-salib huwa grazzja minn Alla. Ma jistax ikonna kuruna jekk ma jkollniex is-salib. Jiena qed nitkellem ġifieri nagħti l-esperjenza tiegħi għax nixtieq ngħin ħafna għal dawn in-nies għax nisma' Radio Marja u ħafna nies huma mniktin u qegħdin ibatu. U jekk naqdu di dbatija ma' merti ta' Kristu jkollna ħafna merti kbar u ngħinu ħafna lill-oħrajn. Tajjeb, nirringrazzjawk tal-ħsieb tiegħek Mirjam u sta naqdu anke nitolbu propju Tolbu għalija wkoll għax illum għandi waħda mid-dbatijiet tiegħi qed nimmissi ħafna r-raġel imma still jagħmel il-mulej u nintelaq f'idejh. Amen. Għalhekk mulej Ġesu nitolbuk sabiex hekk dan li qed twasslilna inti f'dan il-mument mulej is-semmija kollha tina grazza nilqgħu li aħna nitalmu kif aktar inċedu rida tagħna mulej mar-rieda tiegħek. Kif talbek dak li mġiddem meta qallek jekk trid mulej. F'dak il-każ ir-rida tiegħek kienet li tfejqu u ingħaqad mulej Ġesu ma' rida tiegħek u rċieva l-fejqa minn għandek. Għamel li aħna l-koll naqdu mulej f'dal-ħin ma' rida mqazza tiegħek li hija l-unika ħaġa mulej li tista' tina l-ferħ veru fil-ħajja tagħna. Nidu li grazzi mulej, ħadd tiġi saltnatek, ħajkun li trid int kif is-sema hekk ta' fl-art. Amen. Thank you, paċi magħkom. Bye, paċi miegħek. My beloved.
Hello? Hello? Ħanaddu għaltik SMSs. I am lost. Problem stricken. Difficult to struggle. No energy left. No Samaritan around. Veru krodila l-ħajja. Mela Ġesu nitolbuk sabiex tbierek il-persuna, mu speċjali il-don tal-qawwa nitolbuk mod partikolari. Il-qawwa li toħroġ mill-preżenza tiegħek fl-Ewkaristija mulej Ġesu. Għamil dil-persuna mulej tiskoprik aktar preżenti u ħaj f'ħajjitha fl-Ewkaristija. Bħal dik il-mara li misset id-tarf tal-libsa tiegħek u rċevit il-grazzja minn għandek. Ejn dil-persuna temmen mulej fil-preżenza reali tiegħek fl-Ewkaristija. Li aħna mhux immissuk ma nirċevuk u nsiru ħaġa waħda totalment miegħek. Għalhekk Ġesu nitolbok dal-ħin stess, għati għal-grazzja li tarfek mod speċjali fl-Ewkaristija, li ssib lilek bħala s-Samaritan it-tajjeb, fil-waqt mulej provdi persuni mulej Ġesu li juruha l-wiċċ ħanin u sabiħ tiegħek f'ħajjitha. Hello? Hello, minna fuq l-linja, please. Hello, hi. Hello, salmulek. Paċi miegħek, Sinjura. Nixtieqkom titolbu li għal-familja. Għalija u għal-familja u għal-kulħadd. U bniedem ukoll għalli jitlob għalija. Nixtieq nitlob għal-kulħadd, speċjalment għal-familja tiegħi. Għall-ispiritualità u temporali. Tajjeb, ħan nitolbu s-sess u naqgħod magħna, Sinjura, f'din it-talba. Mulejn kemm sabiħ li aħna ninterċedu għal-familji tagħna. Kemm hija ħaġa sabiħa Ġesu il-familja rigal minn għandek, għalhekk nitolbuk sabiex dil-familja tapprezza aktar is-sabiħ li hija familja maquda flimkien. U nitolbuk mulej Ġesu illi jinti sir aktar iċ-ċentru mulej, għatihom il-grazzja li jitalmu kif jitolbu flimkien, kif jozzu flimkien il-momenti sbieħ u jaqsmu flimkien il-momenti tan-niket. Għamil mulej Ġesu li anka ommok tkun preżenti b'mod ħaj u b'mod sabiħ f'din il-familja. Lilek u Madonna nofru dil-familja issa għal-glorja tal-Missier. Amen. Paċi miegħek. Sallimlek, bye. Ciao, bye. Hello? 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 I'm shot fuq il-linja, please. Hello? Hello? Ħanaqru SMS oħrajn. Hello? All right, hello. Nselmulek. Nselmulek. Lili? Iva, lilek, aha. L-għanet nirringrazzjakom ta' tal-program sabiħ li għedin tamlu. U nittolbkom tamlu talba għalija biex il-bambin jatini il-grazzja li għedha nitlob spirituali. Voldiri mux ħazin ta' spirituali biex ikompli ma tafx inti nitolbu nisser il-paċi u l-serenita l-qalb ta' Ġesu nitolbu li jkompli nisser il-paċi qalbna u għandi daqxej ta' problema fil-mart illi jidħol għalija u jatini jolfejqan jon kella il-komplement tal-xismu li qed nagħmel. U nirringrazzjakom u berkuni. Ħa nitolbu għalik, Sinjura ta'. Mulej nitolbuk sabiex inti tħares lejn din oħtna mulej bl-istess ħarsa li ħares lejn l-umanità sħiħa minn fuq is-salib. Il-ħarsa tiegħek li għamqanna kollha ħnina u kollha kompassjoni. Nitolbuk mulej sabiex iddaħħal din oħtna fil-qalb ħanina tiegħek, iddaħħalha fl-istess imħabba tiegħek mulej Ġesu. U għina t-esperienza aktar l-mħabba tijak fil-ħajja taħħa. Għamilan persuna konvinta mulej Ġesu li int tassow tħobba u għamil l-mħabtek mulej iġib fħajja tal-fejqan kollu li għanda bżon fuq kull livell tal-ħajja taħħa. U t-dan kollu mulej nidu lek grazzi u grazzi minn qalbna mulej Ġesu. Il-paċi miegħek. Grazzi ħafna. U għaxinek nitolbu l-qalb ta' Ġesu biex nisser il-paċi fil-qaltija u jatini il-grazzi li għanna bżon, nux veru, għax kullħat għandu bżon il-paċi spirituali u temporali. Tajjeb, Sinjura. Lejlik tajjeb. Lilek ukoll. Hello? Hello? Hello, nsalmulek. Jek joġbok nishtiq tatolbu għalija biex nkun devota tal-Eukaristija u li neħi l-biza.
Mulej ġisu nitolbuk għad-don tal-imħabba mulej mod partikolari fil-qalb ta' dinoħtna xinti għattinna li l-imħabba vera tkeċċi kull biża mulej. U għalek nitolbuk sabiex l-imħabba tijak li huwa l-Ispirtu Santu stess tinżel fil-qalb ta' dinoħtna kif niżel fil-mamudija u jġeddida b'mod ġdid. Nitolbuk Spiritu Santu Alla ħalli tkun inti li tmexxija biex tara faktar il-Ġesu Ewkaristija mod partikolari f'din is-sena Ewkaristika. Mulej għameli dinoħtna tidħol f'intimità miegħek, f'relazzjoni ħajja miegħek, li ssirtafek u tiskoprik bħala s-Situ s-Salvatur tal-ħajja tagħha għall-glorja tiegħek mulej Ġesu. Amen. Thank you. Miegħek ukoll. thought of me